Fl-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra l-Speaker Angelo Farrugia nnota kif il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler ma kellux ikompli jinvestiga l-każ ta' 4 ġurnalisti li kienu allegaw li 3 persuni żammawhom kontra l-volontà tagħhom f'Kastilja fis-sigħat bikrin tad-29 ta' Novembru tal-2017. F'dan il-każ il-qorti ma kienx sabet ħatja li 3 persuni mixlija u liberathom minn kull akkuża iżda kien tressa appell u għalhekk l-Speaker innota li Hisler ma kellux jinvestiga każ li kien għadu ma nqatax kompletament. L-Speaker innota li fir-rapport tiegħu Hisler kellu żball kardinali. Il-Kummissarju ma kellux ikompli jinvestiga l-każ in kwistjoni la darba l-allegazzjoni in kwistjoni qiegħda pendenti qudiem il-qorti. Ġifieri ma kienx għax Joseph Muscat ma kienx għadu fil-Parlament. Ġifieri hawnhekk għamlu korrezzjoni għax jiena poġġejtu tal-Kamra u issa ovvjament huwa pubbliku u tittirranġali hija komplement falsa, mhux veritiera. Fil-laqgħa ta' tnejn fil-għaxija quddiem George Hisler, l-Speaker irrimarka li huwa kellu jagħti ruling. Ma taqbix ma' ruling għandek kull dritt. Imma mhux li tidħol f'kussjoni li jiena tajt għax ara xejn fir-rapport. Int fir-rapport qed ukoll. Għax din hija li jiena qas kelli poter nagħmel hekk. Min fejn taħx ma kellix poter? Ir-rulings min itihom? L-espert tal-liġi l-professur Ian Refalo kien qal li l-Speaker għamel sowu skont il-liġi li ta' ruling fuq proċess parlamentari li fih waqqaf lill-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler milli jinvestiga każ li għadu sab ġudice fil-qorti. Hawn l-Speaker innota li l-Kummissarju Hisler kellu kull dritt ma jaqbilx ma' deċiżjoni tas-sedja iżda mhux jidħol f'diskussjoni pubblika dwarha. Ovvjament għandek dritt ma taqbilx jew min ikollok miegħek hawn il-konsulent. Imma mhux tidħol f'diskussjoni pubblika għax kun qed ċekkja lilek innifsek.